Huma 2 il-każi ġodda ta' COVID-19 irreġistrati fl-aħħar 24 siegħa. Aħna mit-testijiet li għamilna l-bieraħ ħsibna li kien hemm 2 każijiet pożittivi. Dawn iż-2 każijiet ħarġu minn fost is-700 test li għamilna l-bieraħ. Wara li l-ħadd tal-ewwel darba mit-8 ta' Marzu l-hawn ma ġew reġistrati l-ebda każi ġodda tal-virus, it-tnejn kien hemm 2 persuni li rriżultaw pożittivi għat-test tal-COVID. Dawn huma 2 tirġiel, wieħed ta' 40 sena u ieħor ta' 68 sena li kien jagħmel xogħol volontarju. B'hekk issa it-total ta' każijiet ta' coronavirus f'Malta tela għal 450. Dawk li fiequ żdiedu għal 286 hekk kif 4 persuni oħra fiequ fl-aħħar 24 siegħa biex issa huma 160 il-każijiet li għadhom attivi. Madankollu minkejja li n-numru ta' każi ġodda qed jibqgħu baxxi, is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci qed tinsisti biex nibqgħu nżommu mal-miżuri tas-social distancing. Is-social distancing jiġifieri li ma nkunux qrib ta' persuni oħrajn li mhumiex fil-household tiegħek huwa importanti ħafna. Charmaine Gauci tennit l-appell ukoll biex min għandu xi sintomi iċempel 111 ħalli jagħmel it-test. Nappellalkom, jekk għandkom xi sintomi anke jekk huma ħfief, importanti li ċċemplulna fuq il-111. Issa importanti iktar minn qabel li aħna l-każijiet kollha naqbduhom, allura qed nappella biex iċċemplulna ħalli jekk hemm bżonn nagħmlulkom it-testijiet. Hi qalet li jekk persuna li soltu tbati b'allerġiji tinnota li l-kondizzjoni tagħha hija aktar qawwija mis-soltu ukoll għandha tmur tagħmel test. Mistoqsija jekk inbidlitx il-pożizzjoni tal-awtorità dwar l-użu tal-maskli fil-pubbliku, is-Superintendent tas-Saħħa qalet li sa issa mhux qed jaraw lok li dawn jintużaw min-nies in ġenerali. Waqt il-buletin mediku tagħha l-Professur Charmaine Gauci tkellmet b'mod partikolari fuq is-sitwazzjoni fl-Open Center ta' Ħalfar. Hi qalet li mill-20 ta' April l-hawn f'dan il-post ma kien hemm ebda każ ġdid ta' COVID-19 u li għaldaqstant jekk jibqgħu ma jirriżultawx każi ġodda, il-kwarantina f'dan iċ-ċentru tintemm meta jgħaddu l-14 jum mill-20 ta' April. Sa issa f'Malta kellna biss każ wieħed fejn kien meħtieġ l-użu tal-ventilator.